Sal-aħħar ta' frar il-Gvern ħallas ftit aktar minn 95 miljun euro biex jingħataw is-servizzi ta' childcare b'xejn lill-familji Maltin u Għawċin mindu s-servizz iddaħħal fl-2014. L-iskema tipprovdi s-servizzi b'xejn lil dawk il-ġenituri jew persuni b'kustodja tat-tfal li jinsabu f'impjieg jew qed jissoktaw bl-edukazzjoni tagħhom. L-iskema għandha lan li tajn lill-familji jiksbu l-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja. Din tiġi provduta minn aktar minn 150 ċentru ta' ħarsien tfal madwar Malta u Għawdex. Fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari l-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Owen Bonnici qal li s-sena li għaddiet waħedha in-nefqa fuq is-servizz ta' childcare b'xejn kienet ta' iktar minn 26 miljun euro. Il-Ministru Bonnici sostna li din l-iskema għenet eluf ta' persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Meta tara ċifra tgħid kemm hija ċifra kbira, però meta tara mbagħad il-benefiċċju enormi li joħroġ bis-saħħa ta' dan l-investiment, mill-ewwel tirrealizza li dan huwa investiment fis-sod. Xi ħaġa li l-pajjiż kellu bżonn li jagħmel u li għax għamilha rajna ħafna frott u rajna ħafna miżuri pożittivi. In-nefqa fl-2017 hija aktar minn 5 darbiet in-nefqa tal-2014. Dr. Bonnici qal li permezz ta' din l-iskema, il-Gvern għamel id-differenza f'ħajjet in-nies.